Bl-astenzjoni tijaw l-speaker Anġlu Farruġa ġab il komitat Parlamentari għall-Standards Komitat Blasnin. Editorial IBES mill ġurnal The Malt Independent b'reazzjoni għall-astenzjoni tal-speaker ma tal kumitat tal-Standards kellu jivvota dwar ir rapport u l-konklużjonijiet tal-Kummissarju għall-Standards dwar ħajja pubblika George Kisler. Rapport kien dwar il-nefqa tal-Ministru il Carmelo Abela minn fondi pubbliċi għal reklamar li konkluda li reklami mill ministru Laburista kienu bista promozzjoni personali u mux ta' informazzjoni lill-pubbliku. Il-rapport kien ir-rakkomanda li Carmelo Bela għandu jati l-ura il-7.000 euro l-intef u minn fondi pubbliċi f'dawn ir-reklami. L-editorial għal il l-fat li blastenzjoni tijaw li speaker effettivament i vota mal-gvern mux stan sorpriża u sosna li din mux l darba li l-speaker għagġi xata paraventu għal-gvern. Arminek ikompli l-ġurnal dan ifisser li Karmelo Abela mux se jritorna l-flus u minn flok iżom standards ta' etika ullin, il-gvern blajnuna tal-speaker kien eskollox taħt it tapit L-editorial jajt li huwa ċar li s-sistema mux qed taħdem għal xejn isiru l-investigazzjonijiet u rapporti mill kumissarju għall standards jekk il-Kumitat Parlamentari li suppost jatwa ir rakkomandazzjonijiet jiddeċidi li ma jieħux azzjoni. L-editorial item li l-kwistjoni tmur ilin mill-etika Jekk il-politiċi se jitħallew jizgħiċċaw fuq affarijiet ta' ftit eluf, aħseb wara f'każi fejn jintefqu miljuni ta' euro, bħal direktor der ta' 274 miljun f'San Vincenz de Pol li hu mifni bir-regolaritajiet.